Lura fl-istudio ma' Matteo Sgrasso, kif inti? Tajjeb, thank you tal-istedina u biex ma qox nitliflek ħin għax naf li ġat fajti li hemmhekk. Mela, illum ħansemmu dawk ir-raġunijiet għalfej wieħed jibda l-exercise, il-maġġoranza tagħhom għalfej jkompluh u wieħed mill-ikbar żbalji mentalment li nistgħu nagħmlu fejn jidħol l-exercise. Sewwa. Biex nibda bin-negattiv ħaneħilsu minnu. Sewwa. Mela, l-ikbar misconception li taqgħu magħha Stefija bħalissa m'għandix aptit, m'għandix moħħ, għaddejja minn dik is-sitwazzjoni u jiena fukata xejn, m'għandix determinazzjoni. Da jisna qed ngħidu illi jiena għall-mod tal-kelma iż-żarbun tiegħi maħmuġ u ngħid mela l-żarbun maħmuġ jiena mhux ħannad fuq jiena ħanibqa' d-dar. Le, ħannadda fiż-żarbun jew ħanilbes żarbun ieħor. Daqshekk hija banali li wieħed jgħid jien għandi ħafna nkwiet allura mhux qed nagħmel training. Inti tkun taf li qed iġġib l-iskużi. U apparti l-iskużi, hija il-mod anke kif tħares lejha. It-training, meta aħna qed nokkupaw ġisimna u moħħna, huwa wieħed mill-aktar metodi malajr ta' kif ħanħossuna aħjar xumbom. Le, huwa wieħed mill-iktar metodi li jimmotivak. Kif tibdieħ, tibda timmotiva ruħek ma awtomatikament tgħid issa nagħmel da training ħanara naqra d-dieta biex qed niekol. Prosit, u dik ħaġa ġib il-loħra. Eżatt, domino effett. Mela biex insemmi issa li semmejt inti, hemm ħafna min jibda jagħmel l-exercise bl-iskop illi jnaqqas mix-xaħam. Imma mbagħad jgħid kemm qed norqod aħjar, kemm qed inqum aħjar, kemm għam mitħbib ġodda, kemm qed nifoka, kemm anke l-fatt li hemm coach li qed timmotivani, qed tarani, qed jarani, jew qed jarani whatever. Dik il-fatt li xi ħadd qed jagħmilha miegħi kemm qed noħod aktar bis-serjetà, tajjeb? U allura biex nerġa' mmura kif bdejt. Jekk aħna ħanoqogħdu ngħidu isma' għax jiena m'għandix moħħ, għax jiena għaddejja minn hekk, għaddej minn hekk, it-training huwa s-soluzzjoni huwa parti kbira mit-terapija anka ta' perjodi li għaddi minnhom kulħadd bħal pereżempju ta'